Fl-ewwel episodju tal-dokumentarju ġdid Lidħna tal-Kuraġġ il-ġlieda drittijiet ċivili f'Malta, it-telespettaturi ta' wan segwew kif fis-sittinijiet il-Maltin kienu kontinwament ibbombardjati dwar x'ma setgħux jagħmlu, mhux dwar x'setgħu jagħmlu. Skont ir-riga morali l-Knisja mmexxija mill-Arċisqof Mikil Gonzi kienet timponi fuq l-Istat u l-pajjiż, il-Maltin ma setgħux jivvotaw lill-Partit Laburista, ma setgħux jilbsu l-ħwejjeġ u l-malji li riedu, ma setgħux jisfnu sfin li riedu, ma setgħux jisimgħu il-mużika li xtaqu, ma setgħux jaraw il-films li riedu, ma setgħux jaqraw il-gazzetti, ir-rivisti u l-kotba li riedu u lanqas setgħu jitanqu jew jagħtu bewsa fil-pubbliku. L-episodju tal-lejla jitratta dak li ġralu drammaturgu Ġuże Diakono meta prova jġib xi kotba minn barra, dak li ġrala mara minn ħalbalza meta xtrat magazin barrani u xqarru taċ-ċensura lill-librar tal-Università. L-ex-Prim Ministru Alfred Sant jgħid minn xi xadda l-ewwel romanz tiegħu meta ġibix jixxandar fuq ir-rediffusion. Charles Swireb jirrakkonta l xiex missieru kien imwissi li kien sejmur l-infern. Norman Hamilton se jieħu it-telespettaturi tul il-vjaġġ tiegħu fix-xandir mill-BFBS għal Londra għal mar-rediffusion, waqt li Albert Marshall jitkellem dwar is-sem tiegħu fil-moviment Awmin Letterarju. Dawk li se jsegwu l-episodju tal-lejla se jsiru jafu min kienet Carmen Carbonaro, se jisimgħu dwar il-kundanni tal-Knisja fil-konfront tal-mużika rock and roll u Teddy Boys, dwar bojkott lill-Beatles u dwar kif il-kontraċettivi kienu jidħlu biss bil-kontrabandu. F'nofs din atmosfera ta' kundanni u ċensura tispikka wkoll l-istorja ta' żewġ tfajliet minn tasliema propjament ewmin Madeline u Mary Collinson.